Senkun edin investu bil-kbir u nifinanzjaw l-estensjoni ta' firxa ta' trattamenti għal-kanċer motija f'Għawdex stess. Din hija miżura li aħna tkellimna fuqha kemm il-darba li xidrilna illi mhux sewwa illi pazjent għawċi għandu jġarrab dik is-sofferenza partikolari biex jinżel Malta biex jieħu ċertu kura. Nafu persuni b'mod partikolari, persuni anke mill-qrib li batew ħafna biex waslu biex jieħdu dan it-trattament. Għalhekk jidhrilna li anke hawnhekk għandna innaqsu din it-tbatija. Rridu niftħu servizz ġdid tal-MRI f'Għawdex imma wkoll nallokaw riżorsi speċjalizzati biżejjed għall-kliniċi tal-outpatients ħalli innaqsu l-iskareġġ tal-pazjenti għawċin lejn Malta. Anke hawnhekk aħna jidhrilna li l-għawċi il-pazjent f'Għawdex għandu jkollu kemm jista' jkun it-tbatija imnaqsa u fl-istess ħin nagħtuh servizz tajjeb, effiċjenti u li jkun qiegħed jindirizza l-bżonnijiet tiegħu timely u allura il-kura tkun aktar aħjar u effettiva.